Min ma joħroġ jivvota fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej ser ikun qed iħalli lill-Gvern Laburista dej bil-korruzzjoni. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija meta ħadd filgħodu indirizz attività politika fid-Dar Ċentrali f'Talpieta. Aħna l-partit tan-nies taqtawx qalbkom, maħniex ħanifqu, ma nistawx nifqu. Dan huwa mument ieħor ta' prova. Min ma jiġġielidx il-ġlieda sewwa qed jiffirma il-kundanna għal ħażen. Min ma joħroġ jivvota qed jagħti ċertifikat il-Labor. Min ma jiġġielidx il-korruzzjoni huwa korrott. Huwa korrott min ma joħroġ biex jagħmel dil-ġlieda magħna. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega għaliex Muscat illum m'għadux jitwemmen. Dan il-gvern m'għadux jitwemmen. Jgħid illi jrid jiġilet il-korruzzjoni huwa korrott mill-qiegħ sa fuq nett. Jgħid illi jemmen fi trasparenza u jibqa' jżomm kollox għalih u jaħbi u jistor il-verità. Jgħid illi importanti x'taf imma kulħadd jaf l-importanti lil min taf. Jgħid li huwa il-gvern tal-ħaddiem u nafu li f'pajjiżna l-iktar li qed isofri, l-iktar li huwa kkalpestat huma l-ħaddiema tagħna ġewwa pajjiżna. Semma wkoll il-fatt kif il-Gvern naqas milli jindirizza il-gender pay gap. Qegħdin mal-aħħar terz fid-dinja, mhux fl-Ewropa, fid-dinja. Dawn ir-riżultati huma kuntrast assolut mal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Aħna nemmnu illi għandna bżonn in-nisa fil-politika mhux għax in-nisa għandhom id-drittijiet, imma x'is-soċjetà tagħna għandha verament bżonn in-nisa fil-parteċipazzjoni pubblika. Adrian Dalija tenna l-impenn tiegħu li l-Partit Nazzjonalista jmexxi politika illi tassew tieħu ħsieb kulħadd. Messaġġ ta' soċjetà li jimporta li nemmnu fiha bisħieħ. Illi huwa messaġġ illi dawk illi jistgħu rridu ngħinuhom jirnexxu imma lil dawk li ma jistgħux għandna obbligu ikbar illi nieħdu ħsiebhom. Fid-diskors tiegħu refera wkoll għal intervista li saret mal-imħallef irtirat Giovanni Bonello illi fiha spjega kif is-sistema tal-ġudikatura f'Malta qed titmermer bl-intħil politiku. The judiciary is now so packed with friends of friends that the problem will just keep self-perpetuating, even if the system is changed. Qed naslu f'punt illi ħajkun tard wisq. Fl-aħħar nett Adrian Dalija fakkar kif fil-bidu tal-ġimgħa ser ikun qiegħed imur il-qorti biex ikompli l-kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali ħalli jingħata kopja sħiħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja. Jien ħankun qiegħed il-qorti biex nagħmlu trattazzjoni finali ħalli dan ir-rapport illi mhuwiex tal-Gvern, mhuwiex ta' Joseph Muscat, imma huwa tal-poplu Malti u għawċi kollu illi għandhom dritt ikunu jafu il-verità u l-verità kollha. Ħanaraw min qed imexxi pajjiżna, ħanaraw jekk Konrad Mizzi illi jrid isir il-Prim Ministru li jmiss ta' pajjiżna huwiex sa jgħid bħall-Prim Ministru. Il-kawża tkompli tinstema' it-tnejn fid-9 ta' filgħodu.